Carlos, kif aħna? Mhux ħażin, grazzi, mhux ħażin. Ma Carlos. Tajjeb. Ma Carlos, kif inti? All right inti? Jiena bħalissa all right. Pero hija daqsxejn overwhelmed b'ħafna affarijiet f'daqqa. Sewwa. Għax fix-xogħol tagħna forsi bħalma taf inti meta ngħid ix-xogħol tagħna huwa jien għandi l-business tiegħi li jien nemmen fil-ħajja trid tieħu ħsieb kollox. Isek għandek ħafna tfal u ma tistax tagħmel preferenzi. Meta nagħmel il-preferenzi għax ikolli għalfejn nagħmel preferenzi, dik il-ħaġa tbati. Ma jekk għandi proġett teatrali, għandi l-iskola, għandi l-ħanut u għandi proġett televiżiv li bħalissa d-dejek, tispiċċa tajt bħalissa l-priorità daw it-tnejn. Imma daw it-tnejn mbagħad ħajnaqsu. Allura nipprova kemm jista' jkun insib dak il-famuż bilanċ. U bħalissa għaddej minn dak iż-żmien, li ovvjament meta tkun għaddej minn dak iż-żmien, inti tipprova tikkontrolla. Imma mbagħad jinqalgħu misħebs żgħar li jiġu kbar, bħal tal-lum eżempju, sempliċiment ċuċata li jmurlek l-air condition fil-karozza. Jew li ma jaħtaħdimlek x'application fuq mobile importanti. Allura meta jibdew jinqalgħu dawk mal-ħafna xogħol. Hemmhekk li u jiena bniedem m'iniex control freak laqas xejn, anzi nħalli ħafna il-flow tieħu il-ħin tagħha. Imma meta eżempju jkollok kollox pjanat u jibdew jinqalgħu lek affarijiet li ma tistennihomx. Mbagħad hemmhekk jiena. Kif tiddirja magħha meta tiġġielek? Hija xi ħaġa li nippanikja daqsxejn, ta' minni ta' eżempju jiena fil-lum preparati jiena eżempju li niltaqa' ma' Matthew wara Matthew għandi rehearsals, wara għandi sija break, wara whatever, da' żmien qed nipprova nieħu ħsieb b'saħħti wkoll għax dik ukoll tieħu l-inqas prijorità mbagħad. U però nqum filgħodu jmur il-geyser eżempju xi ħaġa li ma stennejta xejn. Hemmhekk nippanikja ftit hija, hemmhekk ma nafx ngħidu iwa, mbagħad tħalli għaddi ftit ħin, ovvjament bil-panik ma se tagħmel xejn. Tippanikja xi frussa ruħek għax hija inkonvenjent. Inkonvenjent, eżatt. Ġifieri affarijiet jew jmur id-dawl eżempju, ma tistennijiex filli kollox pjanat filli mar id-dawl illa allura rid nibdel. Ġifieri dawk affarijiet li. U inti l-affarijiet li tissemmi inti kollha jiddependu minnek ukoll naħseb. Ekku, jiena ħanajdlek ħaġa, jiena dejjem minn kont żgħir. Anka l-isem tal-iskola tiegħi Free Spirit Acting, jiġifieri ma ġietx kombinazzjoni, kien proċess. Jiena nemmen li fil-ħajja mhux ħanajt xejn ta' jew xi nemmen li hemm xi destin whatever, però meta inti jiena semmejt ħalli l-flow jew over, jiena nemmen li hemm entità, hemm xi ħaġa fuq. Enerġija, hemm univers, jien m'għadniex reliġjuż kważi xejn. U nemmen li meta when you let go u tkun fl-istess frekwenzi, u mbagħad jibdew jiġu affarijiet Innalla għajt ma' Matthew llum għax għalli dik il-kelma, joffri li dak il-proġett, jew u nemmen li dik ma tkunx kombinazzjoni, dik nemmen ħafna. Jiġifieri ċertu affarijiet jiena nemmen li jiġru għal raġuni, jiġru. Però mbagħad ovvjament inti aħna żammejna frekwenzi, meta minn dawn il-frekwenzi toħroġ minħabba l-geyser eżempju, mbagħad hemmhekk. U jiena għandi tendenza li nippanikja, nammetti għandi. Jiena kulħadd jarani kalm. Għax jagħtak impressjoni li inti persuna li. U biex tikkontrolla dawn l-affarijiet kollha, inkluż tifla ta' sentej, familja, ġifieri, titkun kalm, però il-panik ma nurihx. Rari nurih. X'tagħmel bih il-panik allura? Jew niżvoga iktar fuq xogħol, jew mmur waħdi x'imkien u titħaqx bija nara xi konsert. Jiena fissat fuq ir-rock u l-metal eżempju, nħobbhom. Ħafna nies ukoll jgħidu li possibbli jien min ma jafnix. Jien bekk il-luk ta' xartwi l-ebda ġifieri idea ta' Kristu kont. Eżempju Black Sabbath, Ozzy dawk huma l-allat tiegħi fil-mużika. Jien m'għandix allat. U immur ġieli nintefa' x'imkien anke YouTube u iktar ma jkolli xogħol, ngħid ħanagħmel sija u dik tġibni ftiegħi.
Il-meditation tiegħi, eżem min tgħidlix imullek bil-qiegħda nisma' dil-mużika ta' meditation buddista u jew xi sejħula nifrikja. Jien meta nimmedita bir-rock jgħidu li minti madan. Hemmhekk impoġġi u jsub il-frekwenzi jiġu f'posthom. Mbagħad inkompli għaddej, di waħda minnhom ta' eżempju jog. Naqbad ngħid ħammur ġog tajba. U nieħu pjaċir l-istess bil-mużika f'udnejja. Dal-aħħar erġajt ftit imissa l-età tittoqgħod attent minna futbol. Sibi meta nilagħbu futbol l-istess, 5 kontra 5. Xi kultant naqdu timijiet nikkompetu għandna tim Malta Stars ġifieri bbażat minn atturi, kantanti, kultant nagħmlu logħba. Erġajt mort hekk ħadd pjaċir ħafna għalkemm ovvjament tista' f'dil-leta tittoqgħod attent minn ċertu injuries, importanti ħafna. U reċentement qed nipprova mhux xi ħaġa li nkun looking forward nammetti il-ġim. Però qatt ma li nidħol, intqajt miegħek, intqajt ma' dak, fl-istess ħin urejtni kif nagħmel. Però to be honest nippreferi xi ġok tajba jew xi logħba futbol. Allura fejn tagħmel ġim xorta jekk tippreferi? Nagħmel ġim xorta biex għax ovvjament inti kif għadlek futbol qed noqgħod attent. Ġokki ġog, all right. Pero biex tieħu ħsieb ċertu upper body u hekk naħseb titmur ġim, fim. Jekk tagħmilha letteralment għas-saħħa fiżika tiegħek. U milux sas-sena li għaddiet jew ta' qabel għamil ċarta biss kont nitrejja boxing, nitrenja l-boxing biss, però sibtu vera tajjeb. Allura nsib dik xi ħaġa. Again, jiena mbagħad irid nitgħallem li s-saħħa fiżika li tmur ħafna mas-saħħa mentali. Jien wara li mmur dik il-ġok, sija, x'niġi aħjar. Tirrelizja ċertu. Qabel kont nirrelizju manka meta ma kellix familja, kont fil-għaxija u noħroġ, niltaqa' man-nies, nissoċjalizza, nieħu żewġ drinks, qed tifhem. Allura hemmhekk kont niżvoga. Issa dak l-iżvog inbidel. Issa billej għalkemm xorta ħafna drabi tard. 700 sena biex imur id-dar ħana lat-tifla. Sewwa? Allura dak l-iżvok li kelli isu tela, allura rid nirreplacjah b'xi ħaġa oħra. Allura meta jkun hemm eżempju jien naf jien darba f'sena bil-fors irid insifer ma' sħabi nara konsert. Bil-fors. Hekk ma nagħmilx di tiskanta da isu ritwal tiegħi. Dis-sena Guns N' Roses, is-sena li għaddit insertaw kienu 2, AC/DC, Lenny Kravitz, kull sena rrit imur wieħed jew 2. U għal-ħin tiegħek jisu r-reward tiegħek ukoll. U għan qegħdin erba' dejbi kważi dejjem l-istess. Mhux dejjem l-istess, imma din erba' dejbi din sena konna xi 8. U tajt għandek dawk l-erba' tiem li hemmhekk vera tajt. Parti mbagħad ovvjament għandek dik il-holiday bil-familja, ma Issa xi ħaġa li tagħmel għalik. Dik importanti jaħob ħafna l-futbol ukoll, però tgħid li xtażel ili ma mmur nara jiena bil-Juventus. Ili ma mmurx 5 snin. Tara logħba futbol. Għax jiena logħba futbol u mbagħad fit-television toġobni. Logħba futbol taf nieħu pjaċir, ma nagħmilx spiss tanzi darba immur il-klabb. L-istess erba' ħbieb u naraw hemmhekk. Issa mill-ħbieb għalik huma importanti ħafna. Jiena li tissoċjalizza ili huwa importanti ħafna. Jien ħafna enerġija mant in-nies. Ovvjament, ġifieri dana l-ewwel konna isna ħanaqbduha, mbagħad waqafna anke l-isem tal-iskola frisbi. Jiena dejjem f'ħajti jobs kelli ftit meta kont żgħir. Għax anke meta jien niftakar darba kelli bżonn il-flus biex insifer meta l-futbol. Kellna turnament barra, kien dak iż-żmien ta' 16 spiċċajt mill-iskola, tibda ħajjer, eċetera, eċetera, ma tafx se tagħmel pajtek minħabba dan il-karattru. U niftakar missieri kien qalli titmur it-turnament għax għal Lavorja kont semmur turnament ma' tim tal-futbol xorta kienu nħallsu persentaġġ. Dak iż-żmien. U qalli ma laħseb għal rasek. Missieri ma ġiet il-flus. Pruvajt naħdem ġo fabbrika, ħassejtni qiegħed ġo ħabs. Għal-karazzu tiegħek. Li tlaqqas il-paga marit. Ħana l-ek esperjenza żgħira, sa dik kienet kelli 16. Immur ġod il-fabbrika. Nagħmel ġimagħtej trial. Iżommuni dak iż-żmien
l-industrija tal-fabriki, manifattura, eccetera, eccetera, b'saħħitha ħafna. Ġifieri il-fabrika kemm meluf. Sabuni tajjeb, tefani f'magna kien hemm supervisor li kellu section taħt idejh u għalli ħantik dil-magna sempliċi 8 hours doing the same thing, ġifieri. Dak kont noħroġ cover ta' lipstick u rrid niċċekkja sempliċiment minn hawn nitfawwaw. Jiġi, insertat il-festa ta' San Pawl tal-Belt, kont nilab il-futbol, inserta l-iktar xift antipat, kwax mis-satej sa' 8, jew sal-10, ma naf, sal-10. Ġi, għalli tant sibtek tajjeb li ħat għamel 4 sigħat overtime dil-ġimgħa. Kif għalli hekk. Ġi rajtu Midnight Express il-film, meta joħroġ mill-ħabsu jitlaq jiġri jaqbes. Batt, ħriġt mill-fabrika minn Kordin, ġrejta sal-Belt. Libertà. Għax ma kienx xi ħaġa li inti. Għax xi ħaġa li takkisni. Xi ħaġa li takkisni, iġġibni vulnerabbli ħafna. U hemmhekk nagħmel l-iżbalji. Waqt li nimmaġina jekk qed tipprepara performance m'għandek bżonn tagħmel 4 sigħat oħra, ma nasibx ħajkollok l-istess reazzjoni. Għax hija xi ħaġa li inti. Kreatività. Inti you're creating something qed hija taħdem ma' nies oħra on the same wavelength, jiġifieri dik differenti. Jiena tgħid li eżempju anke filming, jiena xi kultant tkun filming kemm fadal, inti għalfejn tħalt għalih, taf li biex tagħmel xogħol sew, titilħin. M'hemm l-ebda xogħol tajjeb. Jiena lija ix-shortcuts ma jeżistux. Diffiċli ħafna, inti jekk tiċċena tajba, titilħin, id-dawl perfett, tit-sound perfett, tit-shots perfetti, biex ikollok dawk titilħin. Ma naf jgħid gerger, jgħal-bora titħolx għalih il-proġett. Għax kif qegħdin ngħidu, inti jekk xi ħaġa li tissib sens fiha jew le. Ma nieħdu acting, jekk mhux tissib sens fih x'qed tagħmlu. M'intix tagħmlu għall-flus żgur hawn Malta, qed tagħmlu biex tidher dik storja oħra, dik imbagħad tidħol xi ħaġa oħra. Ġifieri għalhekk għadlek u mbagħad f'dak iż-żmien kont mort naħdem, provajt 2 fabriki u 2 sabuni tajjeb għax xi mmiedem ma noqgħodx kwiet allura nħaffef. U mbagħad mort ġa stabbiliment il-Belt popolari ħafna tal-kafè u kafeterja kbira. U l-fatt li kont wara counter dejjem qed niltaqa' ma' nies. Hemmhekk ħadd ir-ruħ. U mbagħad minn hemmhekk kif ġejt luna mill-futbol kont kellim ma' missieri u spejt ħadd over il-business tiegħu. Ġifieri. Imma dejjem waħdien ma niftakarx. Waħdek ġifieri dejjem tmexxi inti. Dejjem sole owner jien. Jiena ftit li xejn catering kienu ġobni għal dik ir-raġuni li jiena qed nagħmilha man-nies anke jekk ħriġt waiter għalkemm għandi stejjer Halloween ta' żbalji jew waqgħid bid-dix b'kollox tal-ikel. Imma at least qed imur fuq l-imwejjed qed nitkellem man-nies, jiena dak u l-bnied. Meta tipprova tneħħili dik ma nibqax jien. U sfortunatament tiġri fil-ħajja, speċjalment meta inti għandek prioritajiet importanti, tajt nixtieq immur il-meeting, jew nkella l-event li stidinni metjuha. Ma mit-tifla sik ma nistax. U lik li qed nixtieq kiena, ġifieri minn raġel free spirit għal li għandek familja. Il-qabża kif kienet u kif ħadd. Il-qabża ħassejta, nammetti. Diġà tħossa, darba kien hemm ħabib tiegħi kon nikla u qalli meta tkun free spirit, single, ikollok il-libertà tad-dinja kollha. Għalli kif tidħol arus oslok biċċa, għalli kif tiżżewġ oslok biċċa oħra li dak il-pass jiena ma għamiltux, għalli meta tgħoddu tfal, pup għalli tiġiek. Tifhem? Għalab ċajta, imma hemm ħafna sens fiha. Tifhem? U vera. Għall-esperjenza li kif kienet minn single free spirit għal-familja? Jekk ara, it-tfal iġibu bidla u jġibu bidla sabiħa. Inti ħajtek kien kulħadd jgħid li kien u ngħidlhom jaġbu maċina ħija għandu 8 tfal eżempju, imma hija l-karattru tiegħu totalment differenti minni. Jgħidulek minn hekk tiġi hekk, u vera minn hekk tiġi hekk, tinbid il-fatt li inti hemm dil kreatura li r-responsabbiltà tiegħek
li tkabbara, dana jina nassoċja eżempju, immaġina jien ktibt play, ċaġa li għamilt riċenti, xloqta jien, krejajta jien, produċejta jien, irrextajt fija jien, allora jgħal baby literalment jgħaj. U rajta tikber minn proċess ta' idea, minn proċess ta' kidba, minn proċess tek, u l-istess ħaġa dit-tifla, ovvjament għed nikelmu fuq issa demmi, much bigger than a play, sewa. Allora l-fat li anka il-mod kif eżement l-reliġjon. Jina eżempju għandi dilemma kif x'sen għallima fuq reliġjon il-dit-tifla, jimma nixtieqx li jkollha trobbija, nammetti li kellna ħnażar l-indottrinazzjoni tittemmenek bil-fuq, anzi nixtieq tkun fl-ispirit bħali. Sewa, eżempju, dik hija xi ħaġa li. Ma jekk lura inti bħala raġel li it-tfal jġibu ħafna sabiħ magħhom, jġibu ħafna responsabilitajiet u obbligazzjonijiet. Eżempju, il-bidla li għadna li semmejna minn hekk għalhekk hija bidla għat-tajjeb, ovvja li għat-tajjeb, però biktar responsabilitajiet u f'mumenti minnhom tedjanti. Kważi tedjanti, jina rajt it-tfal zbieħ. Għadam ħafna repetizzjoni. Jien nadora l-tifla tiegħi ovvjament bħalma naħseb jagħmel kull ġenitur, ġifieri kemm jiena u kemm it-tfajla ntu l-attenzjoni kollha li hemm bżonn, nippruvaw ma tispoljaħiex fl-istess ħin. Qed tifhem trobbija. Hemm momenti li tajt strament kieku bħal da żmien, eżempju nkun fit-terrazzi nibda nisma' xi konsert. Naf kem da ma semmejtu, għax nħobbhom, tifhem. Naf kem sifilt waħdi, meta kont single, immur nara l-Metallica waħdi, u mmur naqbes fin-nofs waħdi, importanti li waħdi, tifhem, ġifieri. U issa f'daqqa waħda tixtieq tagħmilha u forsi ma tistax. Għalhekk għatlek huwa importanti ritwal ta' darba f'sena li jiena dak irrid nagħmlu, imma eżempju nibda ngħid nixtieq xi darba nagħmilha. Ovvjament l-eżiġenzi ma jħallux, forsi anka il-gosti tiegħek u tal-partner ma jkunux l-istess. Sewwa ġifieri dik oħra, dik hemmhekk trid issib kompromess għalkemm il-kelma ma toġobniex ħafna, imma trid issib qbil. Eżempju nħobb il-konsert it-tfajla tiegħi eżempju ma tħobbhomx. Allura hemm morru jnodu wara, ma jkunx hemm rassa. Sewwa ovvjament jien nifhem. Tipprova ssib dawk il-kompromessi. Jiena iktar mill-tfal in ġenerali kif inti l-idea ta' familja, ovvjament minn ħaġa ħataqbes litteralment tal oħra. Is-sena x-xogħol tiegħi jeżiġi li meta tikkrea, meta tkun kreattiv. Ħafna drabi tkun vulnerabbli ħafna. Jien nemmen ħafna bil-muża, ħafna nemmen, jina mnix kittib, pero nikteb plays, ma nikkonsidrax li kittib. I pull out ideas, jina tajib ħafna biex nkun in a writer's room, pero ma nkunx the main script writer. Jina producer, jina għandek eżempju dak l-script fidejkem, ta' idea niproduċuħ minn hemmhekk nibdew. Nidderiġi, nu peċir ħafna, u nirreċta. Anka biex nistudja skript, jiena n-nies, jiena il-mulej se jaħlu retreat tani gift li għandi photographic memory perfetta. Ovvjament biżmien tonqos tibet irrealizza u fil-50s u mbagħad. Eżatt, però jiena eżempju t-tieni skript naqrah darba tnejn tlieta qisni ħatlu ritratt u rajtu. Allura huwa vantaġġ li meta mmur on set jien jgħidu li ma doffi kif tafu blamment. Il-kelma blamment ovvjament mhix eżatta. U meta nistudja skript jien ġili jkolli skript ta' 30 pages u ma nistudja qatt. Ġurnata qabel tiġini l-muża nagħmel sija satej fuq. Immur on set, eżempju, qed nitkellmu fuq filmi li ta' x'teatru żax tagħmilha. U hemmhekk dik il-ħajja l-skript, fimt? Imma nistudja meta għandi aptit. Meta mbagħad tibda tiġi għax imbagħad għandek id-deadlines, għax hemmhekk imbagħad tibbilanċja anke dejjem nagħlem l-istudenti tibbilanċja bej l-arti, in-naħa artistika man-naħa teknika. Qed tifhem li inti mbagħad isma' hemm deadline meta m'għandekx aptit tistudja, meta m'għandekx aptit tirrexta, inti immaġina jien. Inkun il-ħanut, immur ftit id-dar, nara t-tifla whatever,
Umbat għandi lesson fit-8, rrit nerġa' noħroġ, mhux dejjem ikollok aptit minni. L-iktar tkun fuq xi sofa rrid tara xi ħaġa mat-tifla jew tilab magħha. Ma jkollok tmur. Fit-triq ma jkollix aptit. Imma mbagħad once li dħalt fl-istudio tiswiċċja. Tifhem? U mhux tal-nagħmel lesson tal-nagħmel xi nofsija żejda. Għax inti biex timmanġġi dal-affarijiet kollha, xi tip ta' disċiplina, xi tip ta' regoli, rutina jrid ikollok bil-forsi nkella ma jnexxilek. Issa dik tmur kontra l-ispirtu ta' minnu kreattiv, qed tifhem u diffiċli. Kif jnexxek tibbilanċhom ġovik? Dik il-kelma li użajt inti disċiplina u disċiplina li kif qed ngħidlek m'għandix aptit immur, imma jkolli immur. Da bħax-xogħol. U tmur bl-istess enerġija x'inti x-xogħol tiegħek mhuwiex xi ħaġa li l-aqwa li għad hemm. Eżatt. Jekk hu ħanut, jekk hu x-xogħol tal-acting u tat-tagħlim, inti qed tipperform jekk kollu. Jiena ġib ħafna eżempji, jiena għaddejt minn esperjenzi kemm jien personali, imma jiena kelli eżempju atturi fi play miegħi waqt il-play tmutilhom ommhom. U ma kienx play sempliċi di da play Teatru Manuel. Shakespeare biex inkun ċert, biex inkun eżatt. Ġifieri dina il-play ħatibda u mietet dal-attur. Tifhem, it's heavy kellu jagħmilha l-play xorta, ġifieri dawn affarijiet heavy, eżempju oħt attriċi mietet in the production week u għandna 9 shows ġejjin. X'tagħmel tista' tieqaf għandek kull dritt, insomma. Mhux daqshekk sempliċi. Hemmhekk nasib tidħol professjonalità wkoll. Eżatt, u ġifieri inti ħafna drabi nkella naf kif qed ngħidu kellek ġurnata ta' misħeb sumbat titmur tiffilmja tirriħersja ġeneralment huwa xogħol għal Malta nippruvaw nibdluha din l-idea li huwa xogħol ta' billej biss. Tifhem eżempju llum għandek kantanti, atturi li huma professional li jistgħu jaħdmulek filgħodu wkoll. U dik hija ta' vantaġġ. U l-ewwel nies inti ma tmux tirriħersja wara xi 8 sigħat xogħol u wara l-problemi li kellek id-dar. U mbagħad mort tirriħersja bil-lejl. At least qomt filgħodu, mort frisk u għamilt satej tajba rehearsals. Dik qed nippruvaw ovvjament sakemm tista' li indaħlu ħafna li tirriħersja u tiffilmja filgħodu. Spiegħu kif qed titkellem hemm bil-bilanċ ta' li tuħsib is-saħħa fiżika tiegħek, tuħsib is-saħħa mentali tiegħek bl-affarijiet li qed tgħid. Ħin mal-familja, ħin mal-partner, immaġajina u x-xogħlijiet tiegħek. Għax imbagħad ħanajlek tipprova, nieħu minni li anka il-leġer tiegħek, eżempju riċentement, ħanżemlek eżempju wieħed, kont mistieden, kont ġaġġ tal-Malta Short Film Festival u kont mistieden għall-awards miegħi ħadd xi studenti għax kienu mistiednin ukoll. Allura minn dak l-event li within brackets xorta kellu x'jaqsam xogħol. Inti għamiltu mument ta' pjaċir ukoll, socializing qed tifhem. Jiena ħajlek naħseb jiena li ħansemmu l-kelma x-xogħol li x-xogħol tiegħek iddaħħlu wkoll għax ovvjament jiddependi x-xogħol hawn min jgħidlek ix-xogħol ħallek ix-xogħol tieħdux id-dar. Għamilek ix-xogħol tieħdux fil-każ tiegħi jien anke nara film. Ġieli anke nara film ma' persuna ħdejja nkun antipatku għax ngħid ara dak ix-xogħol tifhem. Għax inti ovvjament ħares li t-teknika wkoll apparti. Għalkemm mbagħad jien għajdu let go, anke mun nara play ngħid kieku dik il-play u dik il-biċċ tifhem. Imma naħseb tajjeb li inti fil-leġer tiegħek iddaħħal il-passjoni għamma nsejħu l-xogħol. Għax jien hekk naħseb meta qed nisma' titkellem. Min jgħid ix-xogħol ħallih ix-xogħol id-dar ħallih id-dar. Ovvjament bħalma semmejt il-kollegi tiegħek li mitulhom xi ħadd waqt production week, ovvjament ma stawx fuq il-palk jieħdu l-emozzjonijiet ta' dak li għaddew minnu, allura hemmhekk qegħdin ikunu professjonali. Kemm persuna minnhom ħankun antipatku ma ġiet eżatt għax il-play li kellha kienet eżattament fuq hekk. Tifhem, imma nitlu fuq erja oħra, tifhem l-emozzjonijiet kemm importanti minn Daniel Day-Lewis. Xorta forsi dak il-ħin li ħaġa li xaqet tagħmel tkun ġustu mhux hekk. Mhux fuq stage bin saħarsu leha. Tuża dak li għaddejt minnu ħabba l-emozzjonijiet, però naħseb jiena xi ħadd li għaddej minn telfa. Mhux hekk ma jkunx aptit nies, speċjalment 20 ta' nies ħarsu lejn. Mhux mewt biss. Jiena darba kelli play, kelli break-up.
il-break-up li ħassejtu bħal kull naħseb uman jien kont production week u ngħidlek oħra ġrat li reċentement fakkartni fiha inti kont qed nagħmel play lupu naġa kienet play importanti ħafna. Kif bdejna l-production week Monday u da kellna 369 ma nafx ma ħseb kellna 9 rappreżentazzjonijiet hekk play b'saħħitha. Sentejlu ta' Monday ta' production week iċċempillihom li Simon kienet id-diriġijaj da tkellimna kif ħatimxi l-production week sabu kanser id-dadi jiġri. Jgħatem, li Simon ratna li ġara t-tila. Sabu kanser il-missieri għattila mortu kien għetnajdek ġimma production week. Plus il-productions plus li sabu kanser kbir il-missieri ġifieri għax kien fil-frixa, kien kbir ma tengod mbagħad through l-operation u hekk. Xarej norqod l-isptar miegħu, xarej. Kif spiċċat il-play l-punaġa, eżattament dħalt fi play kontemporanjament, ma nafx ġejġ tara għax inti segwi x-shows tagħna. Dħalt fi play fi 3 ta' wara f'sinar kien jisimha fuq l-abortion. Sewwa li produċejta, diriġejta u ħadsem fiha. U norqod ma' missieri bil-kanser l-isptar. Tifla ta' 6 xhur, xogħol, di, l-iskola d-dejja. Nisma jkunx jabuhom, anka ħbieb, ċikulad jaraw. U l-emozzjonijiet differenti li għad għandek tarbija da kif titwilet u fitxur ġifiri kollox ġid, kollox sabiħ. Għandek. Again, sabiħ li kollok tarbija, ma tinsiex palma ta' finti, għamizmit fajla torqot waħda maħħa xina għat l-isptar ma' missieri, ġifiri, l-jeli, ma ta' jkollok baby, ta' finti ma jkunux ta' mistriħ daqsek. L-isptar kull kwarta idoqlu xi ħaġa kien fuq pultruna bħal di, għadli kif tista' torqod u titmur tagħmel il-ġurnata. U dak iż-żmien il-konsert mhux ħajjejnek. Allura f'dak iż-żmien xiju forsi jgħinek. Ma sibx ma jkollokx ċans. Allura dak iż-żmien x'jgħinek tibqa' għaddej. Interessanti, ġifieri. Għax kienet l-emozzjonijiet kienu li ma tiqafx taħseb. Li ma tiqafx taħseb, ma kellix mument li ngħid li nitħassar li l-nifsi. Qed tifhem? Ma kellix mument, immaġina, ipprova picture ġili kont. Nidħol fix-shower tal-isptar ta' missieri li nħasel għax filgħodu irrid imur intervisti biex nippromoti għall-play. Inbqa' sejr il-ħanut, bil-ħanut nibqgħu sejrin rehearsals, immur sad-dar, immur nara xi jiġri l-iskola, mbagħad immur nerġa' l-isptar. Kelli l-siti kienet tgħinni ħafna ġifieri għax konna nagħmlu rotation ta' min jorqod mad-dadi. Dik il-lejl kont mbagħad tistriħ ftit tfajli għax jienek tqum it-tifla tiegħu botiljien. Allora m'għandekx ċans, jien naħseb niedem li għaddejt minna jiena u naħseb jgħaddi minna għalkemm mhux qed jammettija, jiġi momenti fej jiena użajt il-kelma titħassar lilek innifsek, jiġu momenti fej tilaba tal-vittma. Jiena min jgħid li ngħidlu mela f'ħajtek ma mil xejn, għax jiġu mument, eżempju jiena għaddejt. X'kelma ħanuża, meta għaddejt minn momenti ta' tradimenti, jina dawk weġġawni ħafna. Jew għall-inqas anka meta bniedem jibniedem li fġiet ma miltlux, eżempju. Ġiet biss għamiltlu. Joħda kontrik da. Għal xi ħaġa li ħaseb f'moħħu. Jew għal xi ħaġa li ġimxew biex għaliha. Hemmhekk kien weġġa. Ma norikx. Ngħidlek, imma ma norik. Minix bniedem jiena li ħan niġi ngħidlek Mettju inti vera, minix dak it-tip. Tifhem, l-confrontation għod attent kif nagħmilhom. Jiġi moment li huwa difett kbir tiegħi li jekk nisplodi. Jien kalm, kwiet. Imma meta splodejt sfortunatament ma' xi ħadd ma kellix kontroll. Sewwa? Tajt l-emozzjoni wkoll. U tajt kliem li tajt kieku dispeċini l-attu. Sewwa? Qatt ma nkun fiżiku, thank God. Imma it-tradiment ikraħu wisq. Meta inti bnied, speċjalment meta jiġi minn bniedem li you went out of your way biex tgħinu u hu pattijulek bit-tradiment. Jien għaddejt minna,
għaddejt minn ukoll li nies li tihom kollox dawn f'daqqa waħda hekk għax ħasbu xi ħaġa ħażina jerġgħu imxewxa. F'daqqa waħda tinduna li jibqa' jkellmek, la jibqa' jgħidlek l-affarijiet tiegħu. Imma jien għamlix bniedem li ħodot niffaċċjak, ngħidlek hija, ngħidlek darba, ngħidlek isma' l-kol, u mbagħad tagħmel inti. Naħseb dak huwa l-iktar żmien diffiċli. Għaddejt minnu. U għax inti meta jkollok mart u hekk huwa mart. Tradiment huwa hija emozzjoni u hija esperjenza li hija waħda mill-iktar diffiċli. Speċjalment ta' jew xi ħadd intimu mhux fors mara jew raġel jista' jkun anke ħbiberiji. Ekku. Aħna ħafna da biex jiġi tradiment x'inhu li jiena afdajt lil xi ħadd, kultant bkejt miegħu, kultant samt negozju miegħu, kultant afdajt ċertu affarijiet personali tiegħi, jew għejnt il dak li jkun, mbagħad daqqa waħda juża, mbagħad dak li jiġi meta sens ta' tradimentu, juża l-vulnerabilità li inti ftaħt miegħu biex iweġġak, jew inkella jidħol ġo ħwejġek u jagħmellek iħsara ġo ħwejġek stess. Eżatt, dikki ju, daku li jweġġak inti ju fimni. Tajt li ġieli tradejt inti jista' jkun ukoll. Jiġifieri ma nistax naħseb xi ħaġa straordinarja, ma eżempju jien anke l-istudenti hemm il-basic emotions qegħdin għand kulħadd, eżempju ġieli nibda nsemmilhom ġieli ħabbejt iva, ġieli bkejt iva, ġieli fraħt iva, ġieli jert ikun hemm min jazzarda li qatt mert. It's impossible, ma nladħol, ħanibdew, meta kont żgħira, iva ma dikejra. Tifhem? Jiġifieri u anke eżempju jiena stajt mingħajr ma ridt ħassejt li tradejtek. Imma jien iċċarawha. Jien qed nitkellem fuq it-tradiment li jkun pjanat. Speċjalment meta ssib bniedem vulnerabbli. Hemmhekk għalija you're an evil person. U mbagħad hawn min jagħmilek wiċċ ta' naġa, qed tifhem, u din għaddejt minnhom ma niddejjaq ngħidha xejn u min jafni forsi jista' jkun jaf għal xi qed ngħid. Għax inti jekk inti fil-ħajja tixtieq tagħmel xi ħaġa, għamilha bis-saħħa tiegħek. Għalkemm inti tajjeb, imma għamilha bis-saħħa tiegħek, mhux tirfes fuq dak li hu ta' ħaddieħor. Jien naħfer għax tikseb tal-iktar mediċina importanti u nerġa' nafda. Għanet kemmu fuq il-maħfra mbagħad fuq il-reġa tafda, għalija huma żewġ affarijiet totalment differenti. Jiena miegħi nnifsi, jiena għalija nemmen l-iktar relazzjoni importanti hija dik miegħek innifsek. Eżatt. Tantu vera li l-ebda relazzjoni miħa taħdem jekk ir-relazzjoni tiegħek miegħek innifsek ma taħdimx. Eżempju, di xi ħaġa. Jien nikkwota ħafna l-Kristu, għax ovvjament nafu ħafna bid-diskors tiegħu. Mux se nidħol f'reliġjon, għax kif għadlek m'għadniex reliġjuż, ftit żgħira. Però ħobb lajrek bħalek innifsek, kultant l-innifsek ninsuha. Allura nipproġettaw li titħobb il-ħaddieħor akkosta kollox, no. Jekk ħad tieħu dik il-kelma stess, bħalek innifsek. Jiġifieri inti kif ħadħobb lilek innifsek, ħadħobb il-ħaddieħor. U hekk hu. Mela jekk m'intix tħobb lilek innifsek. Mhux ħadħobb il-ħaddieħor, di importanti. Għax hawn min jintelaq, jiena laqwa li ngħin in-nies u mbagħad taraħ mitlu maħmuġ, no. Tifhem, l-ewwel ħuħsib tiegħek innifsek, għalli tkun tista'. U il-mod kif tkellem lilek innifsek, ħatkellem lil-nies li tħobb u lil uliedek. Allura kultant, speċjalment kultant jiġi iktar minn nisa, naraw ħafna complaints fuq l-irġiel kultant li għax dak ikellem it-tfal kif ġiġi, għax dak qatt mu kuntent, dejjem irid iktar, dejjem jippuxjahom. U meta niltaqa' magħhom one to one, u mbagħad meta nibda ngħid minti li jekk innifsek kif tkellem. U ħafna milli nkellem it-tfal qatt ma jien kuntent, dejjem nippuxjahom. Alla ħares inkellhom kif ikellem lil nifsi. Imma kif qed tkellem jekk innifsek bla ma trid qiegħda toħroġ ftit fuq kif qed tkellem lil uliedek. Jiena nemmen li naħfer mhux għal persuna l-oħra, ngħidha bl-ikbar sinċerità, naħfer għalija nnifsi. Għax jekk jiena lilek intinqasni mhux qed naħfirlek, jew qed impattijilek, iċ-ċans huwa li ħanoqgħod naħseb fuqek,
ħanoqgħod niffolowja lilek. Titla dik ir-rabja. U rabbi meta jħossha mhux jien. Billi jiena rabja talik, inti bqajt għaddej bħajtek. Interessanti Però il-fatt li li nerġa' nafda, il-fatt li ma qabel nitlu għalli li kif tkellem lilek innifsek. Is-self-talk. Jiena naqaf li nitkellem li miegħi nnifsi u naqaf negattiv. Naqaf. Eżempju, jien naf ngħid għax kieku għax dak, għax dak ma stidinniex, għax li ma dak, dawk naqaf fihom. Jiġi moment partikolanti ma jien x'in nagħmel. Nifhem? U tiskanta anka il-mood tiegħek tinbidel. Min jgħid ħares lejn il-pożittiv u għandu raġun. Inti tqum filgħodu tajt il-lallu Matthew biex ma nġib Matthew l-bieraħ ma kellimnix. Allora taqbad u taqa' f'Peter negattiv. Matthew ma kellimnix, mela laqqas Michael, mela dakek, u taqa' f'Peter negattiv. Jien għaddejt minna, ma nistħix ngħid, u għadni ngħaddi. Għax dan hija ġlieda kontinwa. Imma meta tieqaf, tajt vera Matthew ma kellimniex, imma Paul, Charlie u Matthew kelmuni. Dawkija, però kelli 3 kontra 2. Issa, qomt filgħodu u għal-grazzja tal-la għandi familja, sejra x-xogħol, qed nara, met inti tapprezza u tkun grateful għal dak li għandek. Da kollu kliem li jgħiduh nies kbar. u tiffoka fuq l-affarijiet li huma qed jimxu tajjeb ħajtek. Għax kif qed tgħid inti kultant dik it-tmaqdira dak is-sens ta' tradiment wieħed il-moħħ tal-bniedem jaħseb ħafna jiena kontra kulħadd. Allura faċli, jekk kien ġej tgħid ma taftax għal fuqi, moħħi jibda jgħid mela dak għalhekk il-da, mela liħu għalhekk ma kellimniex u liħu għalhekk ma kellimniex, mela daw kollha din jiltaqgħu jgħidu kontrija. Meta fil-verità, iċ-ċans li daw in-nies kollha tgħidu kontrija ma naħsibx li dasik importanti. Darba rajt quote u vera tajba. Ma nafx kif kienet, imma xi ħaġa fuq dal-livell li qed tajt inti, ġifieri taħsibx li kulħadd qed jaħseb fuqek, m'intix daqshekk importanti tipo, kienet xi ħaġa hekk, imma tagħmel ħafna sens. Tifhem, jew kellha ġieli taħseb fuq bniedem, ikun best friend tiegħek, f'daqqa waħda jieqaf ikellmek, ma jagħmillekx likes iktar fuq il-da tiegħek, speċjalment qabel konna tikashom. U bat tiltaqa' miegħu u ssib li kien għaddej miskin minn traġedja. U tara jien ksibt ħażin fih miskin flok qatlu jien. X'għandek bżonn? Imma daħnu umani u xek, imma tinti qiegħed f'did-dinja jien dejjem hekk ngħid. Kristu jgħid kunux tad-dinja, imma qegħdin fid-dinja. U għall-pass li ġej inti kif terġa' tafda. Hemm quote ukoll interessanti ta' Kristu li jgħidlek be wise as snake but pure as dove. Eżempju, kun għaqli daq serp imma kun pur. U dik anke l-istudenti jgħidu li Madonna meta tgħidilna di tibqa' f'moħħna. Darba rajt quote oħra, ta' ġoxtek ta' minn huma daw, għax ġifieri imma jiena nsegwi ħafna pages ta' dawn il-quotes u b'naqrhom għax tieħu ħafna minnhom. Met inti titgħallem, meta inti ma titgħallimx mill-iżbalji, stupidu. Meta titgħallem mill-iżbalji tiegħek, inti tajjeb. Meta titgħallem mill-iżbalji ta' ħaddieħor, inti ġenju. U jiena dim fimta meta bdejt ngħaddi minnhom l-affarijiet. Eżempju. Ħafna min-nies jgħidulek tmurx f'dak il-bar. Għax dak il-bar ikun hemm id-gerfix. U inti, flok titgħallem mill qalulek. Tajt ħan nipprova jien, tmur, tweġġa' u titgħallem. Mela inti tgħallimt mill-weġa' tiegħek, mill-iżbal. Qed tiswik ħafna iktar, tiswik iktar emozzjonijiet. Tifhem diki, u eżempju, għax għaddejt minnha wkoll, jgħidulek isma' dik il-persuna u attent minna, għax dik għandha dat tendenzi, 1, 2, 3, 4. U mhux jgħidlek xi ħadd tax jgħira lih, jgħidulek ħafna min-nies. U kważi tivverifika li vera, imma le xorta tmur tiltaqa' magħha. Kif dik tweġġa lilek, għajt kemm kellhom raġun. Qed inġib eżempju ta' imma meta. Jien naħseb ukoll għax il-bniedem bla ma jrid jipprova kemm jista' jkun jafda. Il-bniedem
jipprova kemm jista' jkun jixtieq jgħix ġo dinja fejn kulħadd huwa right. Però dik il-kelma semmejt inti iktar kmien ta' evil teżisti. Ġifieri li persuna taf tagħmlek il-ħsara anke intenzjonalment. U l-ar meta jkunu moħbijin, jina dik li l-iktar, għax inti jekk inti ġejt fuqi u tajt li eżempju ħantik xeba f'wiċċi u t-tieni xeba, ngħid għal qabel. Imma li tiġi tbusni, għalhekk tagħmel ħafna sens, xena ta' ġubda, li dinti tiġi tbusni. Tifhem, dik il-weġa, tifhem, jonka li ma tifhimnix, jontik spjegazzjoni u tibqa' temmen il-ħaddieħor, dan qegħdin fid-dinja. Qegħdin fid-dinja u ħatgħaddi minnhom. Forsi sabina fit negattivi ma għandek il-ħafna pożittivi. Eżempju jiena bis-saħħa ta' ħbieb. Inkluż inti eżempju, għalkemm ma niltaqgħux ħafna kull meta niltaqgħu, dejjem nieħu xi ħaġa minn għandek. Forsi inti toġa minn għandi. Ġifieri inti tintaqa' ma' ħafna nies pożittivi, ġifieri il-pożittiv u wow u n-negattiv u wow, għax illum badnija fuq daw. Imma jiena ltqajt ma' ħafna nies li jagħmlu li ħafna ġid, ġifieri mnalla palmatlek l-ewwel iżek tkun elajn u ltqajt ma' dik il-persuna ara. Eżempju jiena waħda minn daw is-so-called tradimenti riċenti li għaddejt minnhom minħabba fek qisu jiena għala qbieb. Imma true that. Nfetħu. Qed tifhem ġifieri inti tipprova. U allura għalhekk inti mbagħad tajt li għaddejt minn tradimenti ma xorta tibqa' tafda. Naħseb ġa semmejt inti wkoll, trid u ma trix tittafda. Għandi ħanut, serqitni sales girl eżempju. X'nagħmel nagħlqu? Jansib oħra u nerġa' nafda. Issa, għaw min jgħidlek, għandi ħbib tiegħi owners ta' ħanut, għalek jiena nkun hemm il-ħin kollu. Jien ma nistax. Jien ma nistax biex xogħlijiet l-oħra x'nagħmel. Inkella tikkrea negozju li inti skjaf tiegħu. Eżattu. L-idea li inti tikkrea negozju li tbati ħafna fil-bidu biex eventwalment il-negozju jaħdem għalik. Ma tistax inti tibqa' ħajtek kollha. Nifhimhom ta'. Il-negozju jdurmi għalik. Imma inti ma tistax, you cannot be a control freak fuq dak kollu l għandek, jekk għandek ħaġa waħda. Jekk jinkon narma fuq il-monti u kelli il-monti biss, hemmhekk korrajt. Għalkemm xorta kon nafda, kelli nies jaħdmu miegħi. Hemmhekk inti għandek post wieħed u tista' tkun inti kollu apparti forsi xi holiday l-emmola u hekk kejfa. Hemmhekk inti għandek iktar minn wieħed. Jew se tafda, jew tiftaħ xejn tnejn. Għax bil-fors tafda. Issa meta inti qed tafda, tkun lest li tista' sfortunatament għandi waw ċertu affarijiet li l-bniedem huwa weak għalihom. Inkluż il-flus. Ġewwa? Sekk inti bniedem serqek, m'hemmx tagħmel. Battu, tgħid li terġa' tafda l-istess persuna dik diskutibbli. Ġewwa dik diskutibbli. Imma tafda l-ħadd ieħor. Għax hekk inti Bittama li kull darba titgħallem xi ħaġa ma wkoll. Ekku. Inti tagħmel affarijiet in place. Eżatt. Biex kemm jista' jkun ma tiġax ingidem bl-istess mod. U forsi minn żball, mhux żball, ma forsi minn nuqqas tiegħek li dil-persuna. Ejja nġibu eżempju li m'għaddejtx minnha di jien fi 15-il sena ħanut m'għaddejtx minnha. Thank God. Ngħidu xi ħadd serqek. Imma serqek għax kont titrattaħ ħażin. Tgħid li għandu jisraq qatt. Tiġġustifikax. Mbagħad tkellima tgħidlek mhux inti dejjem tiksirni quddiem in-nies. Eżempju, jon kellek inti il-paga dejjem ittieli nieqsa. Eżempju ta' inti, daw xejn m'għaddejt minnhom thank God. Jekk inti għax hija sales girls kollha ntikkebbelx minn quddiem sal-ġurnata tal-lum f'dawn 15-il sena familja, għadhom sal-lum, għalla volja waqfu minn mija, għadhom jistednu nid-dar għandhom, nara n-neputijiet tagħhom, ġifieri, dik importanti ħafna. Imma eżempju battaj teħe mela qatt ma kellha raġun tisraq, għax ħażin qatt ma jitpatta b'ħażin, imma vera, ma kellix għalfejn iksera quddiem in-nies, vera ma kellix għalfejn il-pag għandhom ġimgħa biex inti la flok tgħid l-ġimgħa l-oħra, mela qed tifhem ġifieri. U anke imma parti daw, anke li tinduna li isma' n-nies għandhom il-weakness tal-flus, allura li timpoġġi affarijiet in place, strutturi in place li jieħdu ħsieb li dak li jkun ma jiġix f'sitwazzjoni fejn isiba faċli iddaħħal idejh fil-cash. Ekku. Li allura hemmhekk mhux qed tgħid ma tafdax iktar, ħanafda xorta x'inti jekk qed tiddaħħal impjegata. Qed tafda. Ekku. Bil-forsi tafda. Però noħloq strutturi li nitgħallem minnhom biex
anka l-persuna l-oħra ma tiġix f'sitwazzjoni fejn jekk għaddejja minn problema ta' flus, tista' ddaħħal idea tkun daqshekk tentazzjoni kbira. Għalek tiġġibha f'sitwazzjoni li titolbok. U jien ikna isma' ikollok bżonn. Ngħidli. Aħjar tgħidli untik. Bħalma jien meta kelli bżonn għajnuna, mhux fi flus biss. Saħħa mentali, whatever, jien naf, ġim semmejna ġim, jiena l-ġim mhuwiex one of my best friends kif għatlek. Imma sirt li meta mmur nara il-dak u l-dak kien hemm wieħed qed ikellimni fuq il-protein. Tallimt. Kien hemm ieħor qed jallimni bdejt nagħmel exercise għalli tagħmlu ħażin ħanorik kif. Allura hemm sens ta' komunità wkoll. U li tkun open għaliha. Li inti tkun open li dak ikun intek il-feedback. Jiena. Għax meta kultant tara nies li tgħid mhux ħankell mhux ħajeksirni. Kultant l-attitudni tagħna Ekku. jekk tħalt il-ġim u sellimt lin-nies. Inti qed turihom isma' I'm jiena open. open. U dak Jekk ħafna. inti tħadd bil-headphones ħares isfel biss, hemmhekk qed turihom isma' tkellmunix. Iltek body language u. Allora inti għandek kontroll kbir ħafna fuq kif jirrelataw miegħek in-nies. Kultant tiltaqa' ma' nies jgħidulek jien naħdem f'dal post, hemmhekk kulħadd stramp. Jiġi kollega tiegħu jgħidlek hemmhekk kulħadd all-right. In-nies baqgħu l-istess, l-atmosfera tal-xogħol baqgħet l-istess. Inti kif tirrelata ma' dik l-atmosfera li jinbidlet? Ekku, eżattu. Kull bniedem u eżempju dak il-bniedem li daħal bil-headphones ħares lejlat. Għax u għandu eżempju nofsija biss ċans u m'għandux ċans ikellem in-nies. Ma jfissirx li hu stramp. Le, żgur li le. Ifhem. Għamat ma jistax jgħid għax kont ma jkellmu. Eżattu, Li eħe. nieħdu responsabilità li kif qed nippreżenta ruħi ġo post. Bħas self-talk li semmejt inti, stess. Jiena meta dika niġġielet ħafna magħha jien. Niġġielet magħha għax eżempju ġieli, naf tinqala xi ħaġa ħażina naqqa fin-negattiv. U da bħalma tinti jiġifieri, inti aħna imrobbijin f'soċjetà llum tru da żmien kollu li għaddejna minnu li ġejna u naħseb jien anke tru social media u hekk issa ġejna me against the world. U llum anke dis-solitudni, għax is-solitudni hija xi ħaġa kera. Solitudni għax irrid jien mod, imma s-solitudni sfurzata hija mod ieħor. U dina ħandur daqsxejn fuq l-iskola tiegħi stess, fejn riċentement anke kelli esperjenza ta' studenti over 70s. Għalkemm dejjem ġew però dal-aħħar ġew erba' li vera anke lili għalmuni. Xi ħadd li mitlu l-partner ta' 70, xtaq jagħmel xi ħaġa ġdida, meta kienet żgħira minn dejjem xtaqet tirrexx ovvjament qabel opportunitajiet ma kienx hawn, kienet żgħiri kellha tfal insa. Ta' 70 di tixtieq tagħmel il-ħolma li kellha ta' 14-15. Ġiet dil-persuna u nagħmlu x'nagħmlu jekk kellna bowling night, jekk immorru disco, jipparteċipaw, jieħdu sem u saru atturi tajbin, għax anka. Hemmhekk hemm ir-responsabilità tal-individwu. Jekk jien tlift il-partner, nista' ngħid ħajti spiċċat. Ekku. Noqgħod id-dar u ngħid jiena mhux ħansajjar għax persuna waħda biss u nikoll imbarazz, nista' meta sħabi jissidnuni jew nies jissidnuni jew hemm opportunità ngħidu li għax jiena nkun imdejqa jew imdejjaq, jew kan nista' ngħid isma' hemm il-free spirit mela ħammur, ħanipprova. Ħandur dawru ma ħajti nara x'kelli ħon fil-passat, issa ċans nagħmilha. Però dik tmur lejn is-saħħa mentali naħseb jien. Sfortunatament, meta tiġi f'dak l-istat, mhux dak l-istat biss, imma ngħidu stat ta' kbira, imma anke jiena meta niġi f'dak l-istat, jiddependi kif tħares lejn is-sitwazzjoni ta' telf f'dal-każ, ta' telf ta' partner. Skont kemm insaħħtek mentalment. U nixtieq hawnhekk forsi nagħti messaġġ ukoll. Is-self-talk importanti li semmejt inti għalhekk qed nirrepetih, għax is-self-talk importanti, ħares lejn il-pożittiv li għandek f'ħajtek u tirrealizza li fil-miżien kważi jibda jxaqliblek law. Anke fett sempliċi, eżempju nerġa' fuq Kristu, ħares lejn it-tajr tas-sema. Da ma jagħmel xejn, xorta jiekol, tifhem, ġifieri dawn tidhom bħala eżempji. Ma nafx hemm din logħba, jekk kon nagħlabu tfaġġu l-karozza li tgħid eżempju yellow car. U tot kull karozza safra
U ġieli tiġri anke bħala adulti, meta inti ħadd ixxi karozza, jew tfittex karozzi, x'karozza ħad ixtri. Tgħid jiena nixtieq dal-mudell f'daqqa waħda kemm saraw minnhom fil-toroq. Mhux għax żdiedu, għax inti moħħok qed ifittexhom iktar fuq, eżatt. Meta aħna tfal ngħidu yellow car, qed infittex il-karozza safra. Jekk jiena ħan nixtri mudell ta' karozza, ara moħħni iktar qed naħseb fuqu, iktar aware tiegħu. L-istess ħaġa moħħna bil-pożittiv u l-negattiv. Jekk jiena moħħi qed ngħid ħadd ma jħobbni, jekk jgħid fil-kju qbisni, qed tara kif ħadd ma jħobbni. Jekk jiena xi ħadd ċempel Ġifieri qed tgħid inti issek ikkundizzjonajt. Ikkundinajt u qed bla ma trid moħħok qed jaraħħa iktar. Di tiġi f'relazzjoni. Jekk jiena llum kelli xi ngħid irrabjat, moħħni ħajfakkarni fid-drabi li kont irrabjat fir-relazzjoni. Eżatt. Jekk jiena llum qom tajjeb u staqsini kif sejjer, moħħni ħajajdli il-momenti tajbin li kien hemm fir-relazzjoni. Allora x'inhi d-differenza kollha? Jiena kif qed nissettja moħħi. Issa nista' nżid xi ħaġa ma' din. Importanti ħafna li dal-kundizzjoni tal-moħħ li qed tgħid inti għax daħ jiġi minn xi ħaġa, ma tħallix il-ħadd ieħor jikkondizzjonani. Jekk li jien ħabib tiegħek u kull jum qed ngħidlek kemm għandek xarek ikraħ, kemm għandek wudnejk irranġhom, wan ma tkunx ħabib vera lija. Għax inti vera nista' ngħidlek għalhekk imma tolli qed ngħidha ma naħsibx li hu sabiħ. Nista' ngħidlek isma' prova rranġaħ xarek għalli tkun aħjar. Differenza mit-ton. Imma f'relazzjonijiet, u meta ngħidu relazzjonijiet mhux qed ngħidu raġel u mara jew koppji. Qed ngħidu kull forma, inkluż il-parents. Jekk jiena li aħna trabbejna fl-80s u 70s tfal, jiena l-inqas. Dak iż-żmien, ejsak mejjed, dak kollha kundizzjonament. Das negative self-talk, ovvjament mhux għax missieri huwa joboduni, anzi. Dak li kienu jafu. U għak kienu jemnu, inti tqum minn ta' 7 snin missieri, fil-ħodu, għajjimna ejja l-monti miegħi. Jablinna kaxxa u ta' parsin bieħu, nilagħbu. Imma diġà, u għat jgħidilna eżempju għandek 50 cents tal-li ġejt. Diġà xi ħaġa li llum din iqsim minna, Niqsin minna, forsi konna fl-estrem, imma anke ktwejt xi ħaġa u dendiltażi, isak mejjed, mhux hekk iddendilha. Illum basta jlu isak mejjed tifel, jidħlu jinqalaw l-irwiefen kollu li t-tfal tkellimhom xek u vera. Imma meta bda tikber mbagħad, jekk inti għandek partner, again, any partner, mhux bil-forsi l-arus għal-mara, r-raġel, il-boyfriend, whatever, imma jista' jkun business partner ħabib li da dejjem qed jinstigalek negative talk, speċjalment fuq hekk innifsek. Immaġina dal-bniedem dejjem jgħidlek eżempju inħsilt illum, dan xirt jinsinu ma bija. Tifhem, ġifieri, allura inti awtomatikament ħan iġielek li attinti tiġi aware li tispiċċa taħli nofsbot fiħa kull jum fuq innifsek. Sewwa, għax sieħbek qed jgħidlek hekk. Jew l-partner tiegħek, il-best pulit illum, il-best pulit illum, il-best pulit illum. L-għażla tal-partner tal-ħbib kemm importanti. Importanti. Unfortunately xi kultant il-partners jinbidlu u dik nemmina jien. Dik nemmina ħafna. Aw min jgħidlek tkun taf se tieħu qabel, ikollok ir-reflex qabel, mhux dejjem. Hemm affarijiet. Imma jiena mhux qed ngħid tal-partner l-għandillum, imma kien hemm partners li naf jiena u ħbieb li minn hekk f'daqqa waħda saru hekk. Tgħidli x'instighom, jekk xejra, jekk hux dwejja, jekk qabbistilhom x'jien, jekk dejjaqthom x'għax nonħor jew whatever. Imma li minn hekk ġew hekk għal xi raġuni u vera issa jew jkun karattru minnu. Hawn min jorik fasad. Umbat wara X'inhi l-eleksja? Dawk li dejquni. Jien jogħġobni bniedem li mill-bidu taf fejn qiegħed miegħu. Ħalli mbagħad il-qudiem eżempju ħansemmu ċuċati tara t-television. Jien naf jiena nħobb il-futbol u l-koncerts eżempju, parti li nħobb kollox. Imma meta jkollok partner ma tħobbhom, mhux ovvji li ma tarahomx quddiem. Jew nkella ħanara daqsxejn futbol illum. Kemm jgħidu? Television u television. Aw min jgħidlek le, aw min jgħidlek iva. Jekk inti
kull jum. Naħseb hemm problema. Imma kellhom hemm il-Juventus final tal-FA Cup, tal-Champions League, jew whatever, għax dika tweġġana lilna. U hemm program li tfajla tixtieq taraħ b'saħħa tifhem okej inti. Ma jekk inti dejjem imbagħad kulħadd jaħdem għal rasu u ma nċedux naqali ħana jekk il-Juventus hekk importanti. Darba x'logħba importanti ħana raħħa miegħek. U darba oħra forsi xi ħaġa importanti li jaħdar miegħek. U dejjem hemm affarijiet nagħmlu Eżatt. Imma li dejjem inti tiegħek u inti tiegħi, imbagħad hemmhekk ħajkun. Però il-puntu li għandu joħroġ minn diskussjoni li għadna kemm għamilna dal-aħħar 10 minuti huwa il-kundizzjoni tas-saħħa mentali tiegħek. Il-kundizzjoni ta' moħħok. Hemm iċ-ċans, anzi ċans jgħaddejnek li tibdilha. Tħalli l-ħadd jgħidlek kemm inti kraħ, kemm inti hekk, kemm inti hekk, kemm inti hekk, għax mhux vera. Mhux vera. Tħalli l-ħadd jikkundizzjona, speċjalment partner li jrid jimmanipulak. Qed tifhem għax hekk partner jgħira lik, whatever ħajdlek ikraħ biex inti tara lek innifsek ikraħ u ma tmurx ma' ħaddieħor. Kulħadd huwa sabiħ bil-mod tiegħu. Meta ngħid sabiħ mhux bil-forsi l-wiċċ u hekk ta' għandek il-qalb għandek kollox jiġifieri, tieħu ħsieb tiegħek innifsek kif għadt inti, speċjalment dawn l-irġiel bħali li m'għandhomx kwiet l-emmolaw. Jien l-ewwel wieħed semmejta fil-bidu ta' dal-podcast li kważi inti għall-aħħar priorità is-saħħa fiżika u mentali m'għandux ikun hekk. Allura llum il-ġurnata stess, eżempju tmur għand barbier, tagħmel ftit tmur daqsxejn ġim, tmur ġirja, tmur każin, jekk tħobb tmur każin, imma is-saħħa mentali tiegħek bħala raġel tieħu ħsieb. Nissib mod kif tieħu ħsieb tiegħek innifsek. Fisu li ħareġ l-iktar illum huwa li kif jiena xejn tibbilanċja dal-affarijiet li tagħmel, anke billi ssib il-mumenti fejn mort tisma' konsert, fejn mort tqatta' ħin waħdek fejn inti qed ikollok ħin waħdek biex tieħu ħsieb li ġib l-enerġija lura biex kompli għaddej bis. Kulħadd il-way tiegħu. Dak li ħadem għalija ma jfisirx jaħdem għalik. Ma naħsibx li kulħadd ħajmu jisma' l-metal biex jirrilassa. Naħseb jiena wieħed bil-ftit anzi. Carlos, grazzi ħafna. Ħadd gost ħafna bħas-soltu.